Nagħtu bidu għal dina l-Ewkaristija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U l-għodwa tajba lil kulħadd l-aħwa. Xi ħaġa żgħira fuq jiena Father Paul Attard, jiena Franġiskan tal-Patrijiet Minuri. Ġejt ordinat saċerdot fl-1985, ġifiri 37 sena ilu, u preżentement ninsab kappillan fis-Santwarju tal-Madonna tas-Sagro Cuor. Il-motto tiegħi kemm ili hemmhekk huwa Let go, let God, illi fil-ħajja tiegħi jagħmel il-mirakli. Ekku l-aħwa jew nagħtu bidu għal dina l-festa tal-Ewkaristija u fil-bidu nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Aħfirli mulej Ġesu ta' kemm il-darba indawwar wiċċi lilin mill-ħarsa tiegħek. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfirli mulej Ġesu ta' kemm il-darba jiena niddubita mill-imħabba tiegħek. Kristu ħniena. Kristu ħniena. U aħfirli mulej Ġesu ta' kemm il-darba jiena inħalli l-qtuħ il-qalb jaqtala qalbi. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej nirringrazzjawk ta' din l-għodwa li inti rregalajtilna. Lilna li għamiltna u li adottivi tiegħek. Għamil li aħna illi nemnu fik inkunu ħielsa tas-sew u niksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, hemm xi ħadd fostkom li meta jkollu xi jgħid ma' ħadd ieħor għandu l-ħiela jfittex il-ġustizzja għand il-pagani u mhux għand il-qaddisin? Jaqgħu ma tafux li l-qaddisin qatt jagħmlu ħaq mid-dinja? U jekk id-dinja qatt irsir il-ħaq minnkom, ma jxirqulkomx intom tagħmlu ħaq mill-ħwejjeġ ta' xejn? Ma tafux li aħna qatt nagħmlu ħaq mill-anġli? Kemm iktar mela mill-ħwejjeġ ta' din il-ħajja? Mela, meta intom ikolkom xi tgħidu bejnietkom fuq ħwejjeġ ta' din il-ħajja, tqegħdux imħallfin lil dawk li huma mistmerra mill-Knisja? Dan qiegħed ngħidu għall-mistħija tagħkom. Jaqgħu m'għandkomx fostkom xi ħadd taref li jista' jagħmel ħaq bejn l-aħwa? Imma l-aħwa jħarku l-xulxin u dan quddiem il-pagani. U mhux ġew nuqqas għalikom li jkollkom kawżi bejnietkom? L-għala ma soffrux l-inġustizzja. L-għala ma tażlux li tħallu qarraq bikom. Mhux dan biss, imma l-inġustizzja tagħmluha intom stess u tqarqu bl-oħrajn u dan lil ħudkom. Ma tafux li l-inġusti ma jirtuwiex is-saltna ta' Alla? La titqarqux, la żinja, la idolatri, la adulteri,
la effeminati, la omosessuali, la ħallelin, la reba, la skaren, la qassiesa fuq in-nies, la ħattafa ma jirtu s-saltna ta' Alla. U minn dawn kienu xi ħud minnkom. Imissa tnaddaftu, tqaddistu u ġejtu ġustifikati fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu u fl-Ispirtu ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Flimkien? Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu l-mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbibu tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew u l-Tzjon bis-sultan tagħhom. Ngħidu flimkien? Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħħar bisfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambura taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil fqajrin bir-rebħa. Ngħidu flimkien? Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-felħ fuq frixhom. It-tifħir talla jkun fuq fommhom. Dawn ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Flimkien? Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Jien għażilt lilkom jgħid il-mulej u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qarim mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Mela darba fost l-oħrajn, Ġesu ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12. Lil dawn semmihom apostli. Xmun li semmih Petru, Ħoħindri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Tumas, Mattew, Ġagbu ta' Alfew u xmun li mħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad dan it-tradiħ. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' nies. Daw kienu ġejjin minn kull naħa tal-Ludija, minn Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Daw kienu marru biex jisimgħu u jfejjaqhom mill-mart kollu tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti imnizza kien ifieq. U l-kotra kienet tfittex illi tmissu, għaliex minnu kienet toħroġ qawwa illi tfejjaq. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Talim tal-Evanġelju naddafna minn ħtijietna. Illum il-qari kollu l-iktar ħaġa li laqtitni kienet Ġesu għadda lejl jitlob. U Evanġelu li jfakkarna ħafna f'diversi irtiri li għamilt barra minn Malta, kemm ma' trappisti kif ukoll ma' komunitajiet oħra ta' ħajja kontemplattiva. U l-iktar ħaġa li kienet tolqotni u li kont anke jiena nagħmel sforz ma nieħu gost nagħmilha, li żverjalin kont nagħmlu bħalhom fit-tlieta ta' filgħodu. Illa li fit-tlieta u nofs jinġabru fil-ħemda tal-lejl jitolbu is-salmi kollha kantati, imma fil-ħemda tal-lejl veru
f'dak il-mument tħossok illi qiegħed titlob. U dawna jemmnu għaliex jgħidu illi meta tispiċċa il-ħajja ta' talb bil-lejl, la velja notturna, tispiċċa l-iskop ta' il-għaliex qegħdin jgħixu f'monasteru. Provajt naddotta anke jien imma diffiċli ħafna li nqum dak il-ħin. Imma illum dan il-Vanġelu fakkarna ħafna x'Ġesu l-għada kellu missjoni importanti ħafna, tant kellu dixxipli li fl-aħħar iddeċida li jażel 12. U biex jażel daw it-12 għadda lejl jitlob u jiddixxerni. U daw it-12 l-għada filgħodu għażilhom u tom missjoni ħafna. Għażel 12 u fost daw it-12 kien hemm 2 li kienu tradituri. Sa kienx jaf jew ma kienx jaf, jiena ma nafx, imma wieħed ittradih imma mbagħad nidem, dak huwa Pietru. Imbagħad kien hemm l-ieħor illi dan ittradih ċaħdu u biegħu wkoll u iddispra. Dan huwa Ġuda l-Iskarjota. Kien hemm ieħor li kien diżonest, għaliex kien jiġbor it-taxxi, ġeneralment kien ukoll jisraq mit-taxxi, dan huwa Mattew. Ieħor li kien pessimist għaliex iddubita, dan huwa Tumas. Indri jgħidu li kien moħħu miftuħ, dana jiġiħu Pietru. Ġagbu jingħad li kien bniedem fanatiku. U ġagbu bin Alfew kien wieħed kwiet fil-waqt li Ġwanni nafu li kellu passjoni taqbad ġewwa fih, fil-fatt Ġwanni kiteb ħafna, u Xmun iż-Żelota illi jgħidu li kellu rieda tajba. Ġifieri dawn kien hemm għażla kbira, kellhom karatteristiċi imħalta ħafna bejn tajbin u bejn anke ħżiena. U Ġesu waqqaf knisja 2000 sena ilu, magħmula minn persuni b'karatteristiċi u anke difetti kollha differenti. Kif hija l-Knisja tal-lum? Anzi llum bil-mezzi tal-komunikazzjoni nafu anke d-dnubiet kollha tal-Knisja mill-A sa Z. Però bid-difetti kollha tagħna u nagħlaq hawnhekk, il-membri kollha tal-Knisja jisimgħu leħen il-mulej il għalilhom jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ekku l-aħwa issa ngħaddu għat-talbiet tal-komunità. Munej nitolbok ħafna għall-Knisja mqazza. Il-Knisja li hija magħmula wkoll minn persuni umani li huma magħżula din id-darba minnek u għażiltna bid-difetti kollha tagħna, imma għażiltna xemmint fina. Ejna mulej biex aħna ma nwaqqgħux għaċ-ċajt. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk illi dawk id-difetti li aħna għandna permezz tal-kelma tiegħek tgħinna biex aħna nidrittawhom u nimxu verament fuq il-passi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għall-Knisja li hija mxerda mad-dinja kollha, speċjalment fejn il-Knisja hija ppersegwitata anke fi żmienna. Għamel mulej illi inti tagħtihom tama fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Peress li qegħdin niċċelebraw ukoll l-istaġun tal-ħolqien, hekk mulej nitolbuk inti li dejjem ħallejt ir-rieda tal-missier tmexxi deċiżjonijiet importanti li kont tieħu u l-ħidma li kont twettaq, tħallix illi fl-għażliet li nagħmlu f'ħajjitna inħallu interessi oħra imexxuna u li jmorru kontra rieda tiegħek li nħarsu il-ħolqien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fis-skitt ta' qalbna nagħmlu it-talba tagħna. U dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Ejjew nitolbu l-aħwa li dan is-sagrifiċċju joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta aħna nagħtu ġieħ kif jixraq il-kobor tiegħek bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfgħuhom lejn U il-mulej. niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Hija ħaġa verament sewwa u xierqa l-aħwa li llum inġbarna biex il-Alla irrodulu ħajr. Mhux għax hu jeħtieġ it-tifħir tagħna, imma joġbu jagħtina l-grazzja li biex minn qalbna aħna irrodulu ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuh ma jżidlu xejn fih innifsu, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna għalhekk l-aħwa. Jew issa ninaqdu mal-anġel u mal-qaddisin li fis-sema jadurawk u jgħidulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla Tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli ta' smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fil-għoli ta' smewiet. Mulej, inti l-Qaddis, inti huwa l-għajn ta' kull dusija. Nitolbu l-barka tiegħek, mulej, fuq dan il-ħobs u dan l-imbit. Għamel li jsiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz. Li meta kien ser jingħata għalina, Ġesu minn fuq il-mejda ħa il-ħobs. Għamel talba ta' ratti l-ħajr birek qasam, imbagħad newwilulhom għalilhom ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kela Ġesu ħal-kalċi li kien mimli bl-imbit talab u radlek il-ħajr. Il-kalċi nawilulhom għalilhom ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha u għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. U dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Sakemm jerġa' jiġi aħna nagħmlu dan b'tifkira tiegħu. Aħna noffru dan il-ħobs li jagħti l-ħajja. Aħna noffru dan il-kalċi li jisalvana. U roddulek ħajra għaliex oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokontana illum nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu is-Santu biex jaqadna ġisem wieħed lilna li ser nieħdu sem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja li hija mxerda mad-dinja kollha. Nitolbu għall-insara ħutna ippersegwitati. Nitolbu għal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku u għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton. Nitolbu għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħħalhom fid-dawl ta' dejjem. Ħenna lina l-koll mulej miġburin għall-Ewkaristija, għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli,
mal-qaddisin kollha li jgħixu ħbieb tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu s-Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew l-aħwa nitolbu flimkien u ngħidu missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dunubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek, ħlisna mid-deni. Atina l-paċi li għandna bżonn fid-dinja tagħna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej li l-apostli għattilhom meta qalbkom tkun imtaqla ejjew għandi u jiena nserraħkom. Illum mulej ngħidulek tħares lejn it-toqol tad-dnubietna, ma ħares lejn il-fidi ċkejkna tagħna. Għatina s-slim u l-għaqda li inti trid fina, inti li tgħix s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Ekut id-danu il-ħaruf ta' Alla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejni aħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk sabiex bdina l-ikla tal-imħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna sabiex aħna naqdu lil ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Irroddu ħajr lill-Alla. lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħelesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, Ġesu jagħmel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u jereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Bislima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Mislima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Mislima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Mislima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat tal-tana. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija. Ġesu kien marbut ma' kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet titqaddes ismek, tiġi saltnatik ikun li trid int fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat tal-tana. Ġesu twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tielet misteru ta' dbatija, Ġesu ġie inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru ta' dbatija, Ġesu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik isma tal-tana. Ġesu twelet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' dbatija, Ġesu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek, ikkun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Ma ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik isma tal-btana, Ġesu twelet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikkun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa, tama tagħna slim għalik. Lilek ingħid u għaliex aħna turfnati u li teva. Lilek nittniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Hija mela avukata tagħna dawar lilna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. U rina wara dan it-turfnament lil Ġesu. Frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Tlab għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa bissirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità mqazzalla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Umm Alla Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbu li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem verġni. Inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida
Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, Silim għalik ħarries tal-feddej, Arus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha u miegħek Kristu trawwem bħala rigal adult. Qaddex Giuseppe kun missier għalina wkoll mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqilgħanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martiri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Prekan, Itlob għalina. Beatu Nazzjon Falzon, Itlob għalina. Beatu Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom il-qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Nitolmu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u issaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Najdu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ gloris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbirek San Giuseppe l-Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġili u l-qaddisin kollha tiegħu.